Tajb, jew nagħtu bidu dawn il-jiem partikolari ta' dan iż-żmien tal-Ramadan, partikolarment ta' il-ġimgħa Mazza. Konsa saret tradizzjoni fil-kappella ta' hawnhekk li dan 3 ijiem ikunu kura eżerċizzi, xi ħaġa li tiġi ppreżentata biex tippreparana mixjeka ta' dak li il-ġimgħa twassalna. Bark, koraġġużi dan il-ħin tard lil-lejl jinnaf wara ġurnata xogħol ħafna minnkom ovvjament. Jarija dejjem tagħmel ħafna kuraġġ li narakom hawn. Għalhekk inti tgħaddi l-Ewkaristija għadin il-tok tal-lejla u nagħmlu talba żgħira bil-bot sebna mis-sir tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Ngħidilkom li inti ħlaqtna biex ngħixu. U li inti trid dal-għajxien ikun għajxien li jibrilna l-qalb. Kellek skop ma daħlaqna. Li aħna nkunu nafu ngħixu ħafna freħ din l-umanità tagħna fuq din l-art. Għalhekk poġġulek kull wieħed waħda minnha dan il-ġentijiem biex nħallu din il-kelma li hija l-kelma tal-messaġġ tiegħek li twassalna biex narfu xi tfisser ngħixu flimkien u ngħixu fl-istess isem tiegħek permezz tal-messaġġ tiegħek. Permezz tal-mentalità tiegħek, permezz tal-kultura tiegħek, permezz ta' xi ħaġa ġdida li inti jrid li twassal f'nofsna. Għallimna nilqgħu, nirċievu u nħallu din il-kelma tkompli tkisser u tfarrak dak kollu li fil-moħħ tagħna li jibblokka, jirreżisti għal dan il-messaġġ. Amen. Tajjeb, jiena din naħseb tielet darba dil-ġimgħa ngħidha, il-ġimgħa ġimgħa li għaddiet iġrum it-tnejn. Din il-ħaġa ngħidha, u għadha kien darba b'xi modi oħrajn, imma jiena nweġġa' ħafna meta ma tiġi xi ħadd u jgħid li Father, thank God sir tagħti. Ma nemmix iktar. U thank God inħlist. Inħossni ħafna aħjar. U jien kull darba nisma' dak il-kliem illi qed nisimgħu aktar spiss mill-ewwel darba nisma' xi 12 sena ilu xi tifel mill-iskola. Jiena meta tisma' xi ħaġa bħal din ngħid mela x'qed inwasslu. Dan jgħid għall-erwieħ m'għandniex Kattoliku, għall-erwieħ. Tengo u jsaħħar il-grazzi l-Alla. Illi m'għadux Kattoliku, m'għadux jemmen bil-Araboċ. U meta jiġri nerġa' ngħid qed tiġri ħafna iktar spiss, jien kull darba ngħid x'imkien għamilna xi ħaġa ħażina. Bil-fors. Bil-fors, żgur li dak ma jixbaħna li tela fuq dak salib u ġiet nofsna u tela fuq dak is-salib hekk għal xi ħaġa redikola, għal xi ħaġa bla sens. Żgur mhux hekk. U jien nibża' li l-messaġġ prinċipali tal-Vanġelu tant ma fimniex illi bżajna nikritkaw. Il-messaġġ prinċipali ta' Ġesu Kristu kien xi ħaġa illi ġie ppreżentat kien l-iktar ħaġa importanti il-suppost kellha tkun fil-mentalità tal-insara. U meta noqgħod bil-qiegħda ma' xi ħadd nisrani u ngħidlu x'inhu l-iktar ħaġa importanti, isemmili ħafna affarijiet. Barra il-messaġġ prinċipali. Barra dak li jagħmel il-messaġġ ċentrali tal-Vanġelu. U jien ngħidilkom il-messaġġ ċentrali tal-Vanġelu mhuwiex magħruf, mhuwiex komuni, mhuwiex jinftiehem, mhuwiex spjegat. U minflok li Ġesu ġie biex ibiddel dak li kien hemm u minflok jdaħħal xi ħaġa ġdida u nippreżentaw dak li hu ġdid, għajna nippreżentaw dak li hu antik. U l-iktar ħaġa qawwija li teżisti fil-Vanġeli kollha, jiena qed naqbad ma' San Mattew għaliex dis sena
hija s-sena ta' Matteo, allura ħaniqaf fuq Matteo partikolarment. Illi preżenta dan it-tip ta' mentalità ġdida illi ftit papi tqaffemuha. Mhux Fader Karm, jew int, ngħid papi, matul is-sekk. Tara xi ħadd bħall-Papa Franġisku, ħareġ mill-isptar il-bieraħ. Tidduna li dan aqwa ċar ħafna. Meta ġej mill-faqar u minn ħafna inġustizzja ta' pajjiż u toħroġ minn hemmhekk u mhux mill-Vatikan mill-uffiċċju tagħhu tinżel l-uffiċċju tisfer tal-Papa. Meta tiġi mill-faqar u tiġi minn realtà differenti, imbagħad taqra il-Vanġelu b'mod ħafna differenti milli taqra fil-Vatikan. U allura l-messaġġ ma wasal qatt ċar. U allura ma kien hemm xejn stram li jiġi xi ħadd bħal Marx, smajtu b'Marx żgur xi darba. Marx illi jikkritika l-Kristjaneżmu jew il-Kattoliċiżmu bħala ir-reliġjon tal-poplu tal-loppju tan-nies. Li sostanza li traqqat id-nies. Li traqqadhom u jgħidu huwa ma ġara xejn issa minn hawn noqogħdu hawn u mbagħad wara mmorru l-ġenna. Biss preżentajna din ir-reliġjon skont jien il-messaġġ prinċipali ta' Ġesu Kristu huwa eżatt il-maqlub. Imma jekk ma tippreżentax ċar, jiġi tgħidlu ħanuża l-kelma taż-żgħażagħ tal-lum tgħidlu jaq. Kemm iddejjaq nies magħhom jgħidu li hekk it-tfal. Jaq jużawha għal kull ħaġa illi ma jaċċettawhiex. Jaq il-reliġjon saret għaż-żgħażagħ tagħna jaq. Naċċettawha jew ma naċċettawhiex, ma rridux naċċettawha, imma dik hija l-verità. Hija jaq. L-iktar prinċipali, messaġġ prinċipali li hemm marbut mal-Vanġelu ta' Matteo li jippreżenta kapitlu 5 u 6 tad-Diskors tal-Muntanja jibda b'8 versi biss. U dawk it-8 versi huma il-messaġġ prinċipali li jibnu kollox fuqhom. U aħna naħseb li mhux vera bnejna il-reliġjon tagħna, il-fidi tagħna fuq dawn il-versi, it-8 versi partikolari. Ma naħsibx. U interpretajnijom, tant ma fimnijomx, l-interpretajnijom b'mod vera negattiv. U allura edna ma naġox nikrifkawhom, aħjar qodu kwieti fuqhom, u nafx qed ngħid, għax vera ġara. Jekk tibdi taqra u tippriedka u imbirkin il-fqar. Imbirkin dawk li huma imlikta. Imberkin dak li huma bil-ġuħ. Bis-serjetà. Sekonda. Jekk jien nippreżentahom hekk, ħadd ma ħajsmani, żgur li ħadd mhu ser jismani. Jekk l-ispjegazzjoni tagħhom kien jew nagħmlu datu importanza lil minnu miskin. U l-minnu miskin vera all right, għax se jmur il-ġenna. Dik. Ma dik li rrid jien. Min kitibhom għalhekk, u mhux għalhekk kitibhom qed nifhmu l-isfera. Min kitibhom għalhekk, jew ma tafx ma jafx xi jfisser tkun fqir. Ma jafx xi tfisser tkun imdejjaq u ma jafx xi tfisser tkun bil-ġuħ biex tikteb xi ħaġa bħal din. Żgur li ma tafx jekk dan u imbirkin għal xiex. Imbirkin għaliex tagħhom hija saltna ta' smewiet u aħna qbadna dil-kelma saltna ta' smewiet u b'mod banali għadnila li dik tfisser l-ġenna. Banali, infantili. Issejjaħ is-salta ta' smewiet bħala ġenna, mhijiex dik. Assolutament mhija hekk. Imma jekk tgħidilha hekk, allura imberkin intom li tofqar is-saħħit, ma jimpurtax, għax imbagħad tgawdu fil-ġenna. Intom takkwistaw il-ġenna. Din hija l-mod kif aħna interpretajna. Imma l-fqar li huma fqar ma mhumiex boloħ, right? Jgħidulek il-ġenna
ġenna jmorru sinjuri. Mela fqar. Għaliex l-ewwel fregawna fuq din l-art. U mbagħad fregawna anke wara għaliex ħallew ħafna flus biex Fader Kamja minnhom il-qudies ħalli jidħlu malajr ġenna qabilna. Tajba. Daħlu bina hawn u ħajtku bina anke wara. Les bil ħajtħol il-ġenna, l-ġenna s-sinjur ħajtħol il-ġenna, mela l-fqir. Allura, il-beatitudnijiet kważi ġew preżentati bħala l-akbar falliment ta' Ġesu. Jekk m'intix fqir, jekk m'intix mdejjaq u jekk m'intix bil-ġuħ, mela m'intix il-birk, aħi. Għaxek tifhem u taħseb inti li daw li semgħu dal-Vanġelu u sta bene, taħseb li ħajajdu mela ħansiru sinjuri fuq afqar, mela ħalla nagħmlu kollox, mela ħalli noqogħdu bil-ġuħ. U mbagħad nkunu mberkin, taħseb li dawn hekk għamlu. Taħseb li dan kien il-messaġġ ta' Ġesu, imma jekk iftiem hekk il-messaġġ ta' Ġesu, allura il-Knisja qalet ups, aħjar ma tantx nitkellmu dwaru dan. Aħjar nagħlqu ħalqna fuq daw il-beatitudnijiet. Mela Ġesu ġie kif ħa nispjegalkom fil-Vanġelu ta' Mattew ċara ħafna, ibiddel dak li kien hemm qabel li jfisser dak li ta' Mosè. Il-Vanġelu ta' Mattew għandu skop wieħed li juri l-lut illi Ġesu huwa akbar minn Mosè. That is the only reason għaliex Mattew kiteb il-Vanġelu. Ma kitbux biex jgħidilna biex ġara, kitbu biex jgħidilna eżattament li Ġesu huwa aqwa minn Mosè u din tkun xi ħaġa kbira għall-ute tgħidilhom xi ħaġa hekk. Jien nifrikka ħafna postijiet. Kumbazzjoni mhux is-sibt li għaddel, is-sibt ta' qabel fuq għall-komunità. Kien hemm 300 il-komunità. U għattilhom ġiex tajtu bil-beatitudnijiet u qalu li iva, għattilhom kemm kien hemm? Kemm hemm? Kważi kemm kien hemm kien tagħmel sens. Kemm hemm? 6, 9, 7, 8, 7 u qed titellgħu l-lotterija. Imbagħad għattilhom tafu kemm hemm kmandamenti? 10, ħadd ma tfixkel. Aqqas waħda, ħadd ma tfixkel. L-iktar ħaġa importanti, Ġesu ġie jissostitwixxi il-kmandamenti, jissostitwixxihom. Mhux għadna sallum l-unika ħaġa importanti li nifrikkaw huma l-10 kmandamenti. Ġesu ġie jissostitwixxi il-kmandamenti bil-beatitudnijiet. Ma mur imkien fejn in-nies jafu x'inhu huma l-beatitudnijiet. Ġeneralment jiftakru l-ewwel waħda għax hija l-iktar waħda antipatika. Jiftakru mberkin il-fqar. Dik jiftakru. L-oħrajn nippruvawa? U x'vera, le? Ma poġġejnihomx hemmhekk b'importanza. Għax int tiftakarhom sew il-kmandamenti jekk tiftakarhom, imma tiftakarhom aħna tal-tagħna naħwhom sew ċar bl-amment wieħed wara xulxin, in-numri eżatti jikkorrispondu għal liema dnub. ċarissimu. Għax lili għamluli sentej jeqirdu kuljum jgħidulhomli. Sentej sħaħ biex għamilt il-praċett u mbagħad il-griżma. Sentej sħaħ jew 4 snin naħseb, sentej qabel il-praċett u sentej qabel il-griżma. Għax aħna ta' 6 snin għamilna praċett u ta' 8 snin għamilna griżma. 4 snin sħaħ jirrepetu kull jum, jew mit-tnejn sal-ġimgħa ma nesseġerax, jew id-drabi li morna għax mhux kulħadd ma l-istess dottrina u mużew, eċetera, jien ma morx mużew, mor dottrina. Jipoġġulna il-kmandamenti. ċari, kieku xi darba xi ħadd qatt qalli xi ħaġa dwar il-beatitudnijiet. Tant ma fimnihomx li bżajna nipritkaw. Il-messaġġ ċentrali prinċipali tal-Vanġelu ma ġiex pritkat minn dawk li segwu il-Vanġelu. Ma ġiex pritkat minn dawk li segwu l-messaġġ ta' Ġesu.
Il-kmandamenti kienu l-liġijiet li Mosè ta' lill-poplu ludi. Mhuwiex il-messaġġ ta' Ġesu. Mhuwiex jekk ġie Ġesu biex iħalli l-kmandamenti u nifqu hemm jaħassra ġie għal xejn u telem fuq għal xejn. Jekk ġie biex wassilna xi ħaġa ġdida u kull ma qal kien għatalmu l-kmandamenti ħakkun tafu x'ħadd erru għax aħna moħħna fil-Qur'an. Daqshekk, jekk dak hu r-raġuni għalfejn il-prinċipali tal-messaġġ ta' Ġesu Kristu, mela Ġesu xeta ma ġiex għax konna nafu qabel ma ġiex ġej tagħmel ma tgħidilna xejn. Imma dan mhuwiex il-messaġġ ta' Ġesu. Mattew vera poġġa ċara jistitwixxi dawn bħala kmandamenti. Possibbli imma jekk ifisser tajjeb li tkun fqir u tajjeb li tkun baħnan u tajjeb li tkun imnikket u tajjeb li tkun bil-ġuħ. Dak li ħaġa importanti, possibbli il-messaġġ ta' dan huwa daqshekk vojt. Possibbli daqshekk bla sens, daqshekk negattiv, ħansi negattiv. Possibbli ġie Ġesu biex itina l-oppju ħalli hawnhekk norqdu ħalli mbagħad naħsbu biss għall-ġenna u naħsbu għal dinja oħra u mhux din id-dinja. Dan kien il-realtà ta' Ġesu. Ma jiena ngħidilkom li jekk nistama nisa nhar l-erba' tiġu 30 quando għawkom xil-lejla ma tiġu tiġu. Dabba l-istjew taqgħu għalkom l-ewwel messaġġ ħanajdilkom x'jiena l-ewwel bejt li nibissa nitkellem fuq għalhom. Jekk tifhmu sew dawn mal-messaġġ ta' Ġesu Kristu mhuwiex l-oppju. Imma l-għadina. Li lek tajlek hu din għandha l-qawwa illi tbiddel is-soċjetà. U tajt biex il-gvernijiet ħadiblu s-soċjetà. U tajt biex il-prinċipju l-oħra ħadiblu s-soċjetà. Kemm inventanja prinċipju, teoriji u sistemi differenti, xi ħaġa bidel is-soċjetà? Le, imma aqqas il-Kristjaneżmu. Aqqas il-Kristjaneżmu. Għaliex ma qabadniex dan il-messaġġ u ħadnieh eżattament xi jfisser u kif inhu. Jekk nibdew naqbdu dal-testi importanti, naraw dal-5 kapitlu, per eżempju, Mattew, eccetera, nifhmu illi dawn kitbu fuq livell vera profond. Il-livell letterarju tal-Vanġeli mhux qed jitkellem fuq reliġjon, fuq fidi, fuq il-letteratura qed nitkellem. Il-livell letterarju tal-Vanġeli ħaqqaqa mal-ikber letteratura illi teżisti fid-dinja. Il-kwalità u l-mod kif inkitbu. Naturalment jien naqrom bil-Malti u żub fottejnija. Ma tistax tifhem il-mod letterarju. L-Evanġelisti kienu kittieba first class. Kitbu fuq livell profond ħafna. Dal-għu kont qiegħed ma' teachers għax tnejn minnhom għajt ma' teachers bdejt ngħidulhom aqbad dal-biċċa Evanġelu. U fmux tifhmu. Ma tifhmux. Ma mhux miktub biex inti taqbad it-translation tiegħu taqraħ bil-Malti u tajt fimt, mhux fimt. Issa taraw kemm ma fimtu xejn se nhar l-erba' fuq dawk it-tmien versi illi ħanitkellem fuq. Illum vers wieħed biss ħanitkellem. Imma tara kif ma fimna assolutament xejn. L-Evanġelisti kienu teoloġi kbar, letterarji kbar, iħaqquha mal-akbar kitba tad-dinja, mal-akbar kitba oħra tad-dinja. B'fdudiet hemm tnejn, hemm Mattew u hemm Luqa. Jien ħanaqbad ta' Mattew għaliex huwa l-Vanġelu illi rrid nippreżenta jiena insomma. Kull evanġelista kellu messaġġ wieħed. Imma metodu differenti, kellu forma differenti, kellu stil differenti, eccetera, mod differenti. Imma l-messaġġ hu identiku u l-istess. Però jagħmel differenza għal min jinsa nikbu. Jekk jiena nitkellem ma' tfal ta' 10 snin, ma nitkellem xejn. Jekk jiena nkun naf li ħanitkellem ma' protestanti biss, probabli nitkellem hekk ukoll. Imma jekk jiena nitkellem ma' Musulmani għax jinġi li qatt bil-qiegħda ma' Musulmani nitkellem. Ma nitkellimx bl-istess lingwaġġ illi nitkellem magħkom hawnhekk. Imma nidejjaqx nippreżenta dalik, l-istess ħaġa qed ngħid. Imma nuża lingwaġġ differenti. L-Evanġelisti kellhom stil partikolari għalfejn jikbu.
Mattew kiteb għall-Lut illi kienu aċċettaw lil Ġesu bħala l-Messija. Allura mingħajr ma telqu tradizzjonijiet ħafna drabi tradizzjonijiet li kellhom tal-Lut. Għajt il-Maltin tmurx iktar id-duluri, għajdilhom. Aħna biss fid-dinja kollha nagħmlu d-duluri, ma teżistix id-duluri. Malta biss tagħmel. Għajt il-Maltin ma jagħmlux. U jippruvaw jagħmlu anke fid-dar probabli. Naqlet neħħilhom it-toroq, anke d-dar jibdew jagħmluha. Għax ma tistax tneħħi, tista' toħroġ kien jgħidu fuq il-lud, tista' toħroġ il-ludi barra mill-Eġittu, imma ma tistax toħroġ l-Eġittu minn ġol ludi. X'muha? Hekk jiġrilna, anke aħna hekk jiġrilna. Dawn kienu ludi li baqgħu jagħmlu bit-tradizzjonijiet. U rrid jurihom, daħtilkom ġiġa, Mattew rrid jurihom illi Ġesu huwa superjuri għal Mosè. U allura rrid jippreżenta ħafna affarijiet. Pereżempju, Mosè skont il-lud kiteb l-ewwel 5 kotba. Il-Pentatewk. L-ewwel 5 kotba tal-Bibja. L-ewwel 5 nien. Allura Mattew jaqsam il-Vanġelu tiegħu f'5. U jippreżentahom biċċa propju fuq l-istess livell, 5 biċċiet. Anka il-diskors tal-Montanja maqsum 5 biċċiet innifsu, dak iż-żewġ kapitli biss. Mattew jaxet jagħmel għattilkom daw kienu intelligentissimi, minn kiteb kien intelligenti. Ma kellux l-idea qed jikteb x'ġara, nelet irid iwassal teoloġija, allura vvinta xi ħaġa biex il-messaġġ tal-teoloġija tiegħu jasal ċar. Dak li jagħmel. Allura għamilha ħafna letteratura vera profonda. Għandna pereżempju affarijiet bħal xi ħaġa ismu Mosè biss, insibu Mattew biss, insibu f'Mattew pereżempju nafu li meta ħarġu mill-Eġittu Alla joqtol l-ewwel iben tal-Ġissjani kollha barra tal-Lut illi għamlu id-dem tal-ħaruf mal-koxxa tal-bin. Allura Mattew biex juri r-realtà għada l-istess, x'jagħmel? Jirrakkuntanna u jgħidu tfal fil-dwar twelid ta' Ġesu, it-tfal Erodi jmur joqtol it-tfal minn santej l-isfel. Mattew biss isemmija, għafer isemmija, biex jurina li dan bħalma ġara lill-Lut u storja tal-Lut fil-Eġittu ser jiġri hawnhekk ukoll għaliex bħalissa il-farawn il-ġdid dak li għandu l-poter, kull min għandu l-poter jagħmel l-istess straġi. Jagħmel l-istess straġi. U rrid jippreżenta dan il-mod. Mosè tela fuq il-montanja u niżel għamel patt ma' Alla u niżel bil-liġi. U allura l-istess jagħmel Ġesu jitla fuq il-montanja u jħabbar patt ġdid. Dan il-patt ġdid illi juri jipproponi relazzjoni ġdida ma' Alla. U din id-differenza ta' dawn iż-żewġ affarijiet. Id-differenza biex uħud minnkom kont tkellim magħhom għax tqajt magħhom xi momenti differenti, x'għaxin id-differenza bejn reliġjon u fidi. X'taħsbu li id-differenza tar-reliġjon mill-fidi? Ħan nagħmel l-conclusion qabel nippreżenta. Il-conclusion ta' dak li ħanajt issa hu Ġesu ġie fid-dinja biex joħroġna mir-reliġjoni. Ġesu ġie fid-dinja mhux qed ngħid ereżija. Ġesu ġie fid-dinja biex joħroġna mir-reliġjoni. U jdaħħalna fid-dinja tal-fidi. Dan hu l-iskop ta' Ġesu. X'is fisser reliġjon? Reliġjoni fisser jien nagħmel xi ħaġa għal Alla. Nagħmel xi ħaġa, nagħmlu xi ħaġa aħna quddiem Alla. Biex Alla iħobbna, biex Alla jaċċettana, biex Alla itina t-timbru bħalma konna biskop u tkun tista' tifhem. Daqshekk ifisser ir-reliġjon. Dik hija x'ifisser ir-reliġjon. Ma' Ġesu dan spiċċa kollu. Kollu. X'tagħmel inti għal Alla ma tagħmel ebda differenza. Ejja l-ħadd u ġiex il-ħadd għal Alla ma tagħmel ebda differenza. Mhux vera. Li inti tagħmel xi ħaġa għal Alla dan skont Ġesu issa spiċċa. Ġesu jippreżenta relazzjoni ġdida ma' Alla fejn dak li hu importanti mhuwiex x'jagħmel il-bniedem imma x'jagħmel Alla magħna. Mhux tagħmel int ma' Alla imma x'jagħmel Alla miegħek.
din hija differenza prinċipali kbira li ta' differenza ta' mentalità illi ġab Ġesu. 2023 il-Knisja Kattolika femita l-Knisja Kattolika, la Protestanta, la Ortodossa u iktar reliġjoni fl-oħrajn, partikolarment Musulmana, l-Udija, għadhom hemm, eċċetera. Ħadd minnhom maħa dan il-prinċipju. Kollha għadhom jippruvaw jimpressjonaw lil Alla ħalli jaċċettani forsi jdaħħalni l-ġenna. Daqshekk. Dik hija reliġjoni. Dik mhix parti minn dak li ġab Ġesu. U dak mhux dak li għal Ġesu mhux il-livell ta' reliġjoni ma il-livell tal-fidi. Mela Ġesu jippreżenta relazzjoni mal-Missier dak is-sogra ħafna li l-Alla se jaħlu Missier. Ħadd ma qatt li l-Alla qallu Missier, ħadd. Ma tarax tgħidlu l-Alla Missier, dik xi ħaġa ġa kont tiskomunikah minħabba fih. Mela Ġesu għalih ir-relazzjoni ma' Alla mhix ibbażata fuq l-ubbidjenza tal-liġi, kemm taftob bil-liġi, imma fuq kemm inti tixbaħ lill-Alla fl-imħabba. U di importanti ħafna dak-tieni punt. Importanti ħafna fejn importanti għaliex hemm min ma jistax josserva l-liġi u jekk xi ħadd fil-ludi ma kienx jaf jew jista' josserva l-liġi kien mhux tajjeb. M'għandux ġustizzja, mhuwiex ħajjibni relazzjoni ma' Alla, ma jistax jiġi aċċettat minn Alla u tieqaf hemm. Ħaltikom eżempju sempliċi, ġieli forsi smajtuni ngħid għax għandu xi darba tlieta fil-kappella l-inqas. Nies bħal Raja kienu meqjusa bħala l-arnies tal-poplu. U raġuni għalfejn kienu meqjusa bħala l-arnies għaliex ma setgħux jobdu l-liġi illi tajt is-sibt tmur nhar ta' sibt tmur is-sinagoga titlob mal-komunità. Daw għandhom ix-xogħol u qegħdin jaraw in-naċ il-bot u ma jistgħux jiġu kull darba biex jattendu, allura la mistgħux jobdu din il-liġi, dan ifisser li huma m'għandhomx ċans, m'għandhomx salvazzjoni. Ma jistax ikunu ġusti. Jekk inti ma tistax tobdi l-liġi, I'm sorry. Allura tibqa' fejn inti. Ma di diskriminazzjoni tiġi. U Ġesu ġie biex jurina li tobdi il-liġi u liġi partikolari mhijiex ir-raġuni prinċipali ta' kif tibni relazzjoni ma' Alla. Ġesu ġie biex ibiddel ir-relazzjoni tagħna ma' Alla li mhix mibnija fuq il-kapaċità tal-ubbidjenza lejn il-liġi, imma fuq il-kapaċità ta' kemm inti tixbaħ lill-Alla fl-imħabba. Kemm inti taf tħobb bħal missier. Il-liġi mhux kulħadd jista' jobbihom. Ma ngħidlek kulħadd jista' jħobb. Mhux għax faċli, se tgħid faċli. Imma kulħadd jista' jħobb, tista' tagħżel ma tħobbx u tajt ma tafx tħobb jew tajt diffiċli tħobb. Imma issa dija xi ħaġa li tal-inti. Allura Ġesu ma jibnix il-relazzjoni fuq il-merti, aħna minn naġġeb fuq daw il-birkin merti, ħaqqek, l-ubbidjenza li tagħmlek ħaqqek li mħabba ta' Alla. Inti tobdi l-liġi, jien ma ksirx mandamenti u bid-dritt Alla jħobbni. Bid-dritt Alla jrid jiġi għandu li se nitqarben. U bid-dritt immur il-ġenna wkoll. Għax jiena għamilt kollox biex ma nitlifx, ma niksirx ebda mandament. Ma Ġesu il-mertu tilef kull sens. Dak tibrikolli hawnhekk fuq l-artar, kultant ikun ħabtu ma' dak il-ħajt. Għaliex ħlif bħal bieraħ minn ġil qudiesa rani fil-offerti waqaft u biddilt il-krim kollu ma qrajtix. Biex forsi kollna l-mertu kważi kollha talbit tal-offerti. Marbuta mal-mertu. Ma fidniex għal dak tip uffiċjali tal-Knisja. Ma fidniex din ir-realtà. Ġesu neħħa kull sens ta' mertu, fil-mertu tilef kull sens ta' Ġesu. L-imħabba ta' Alla mhijiex hemm fuq il-livell ta' ħaqqekx timmeritajiex jew le, imma tittiġi mill-qwa. Għax Alla qed titjielek b'xejn. Jiena niżel minn waqt it-teacher saw miżlin,
Xi ħadd qal li saqsini xi ħaġa katluha, żgur ħalli nikal xi. Qal li kemm hu diffiċli nirċievu. Kemm diffiċli tirċievi xi ħaġa. Vera, immaġina ġiddar, ġieli ngħidha din. Immaġina ġiddar ħabbatlek u ngħidlek għandi €1000 ħa. Xi trid? X'għad għaliex? X'rid tagħmel nisa? Jalla. Ma tarax. Ma għalla hekk nagħmlu. Aħna rridu ħossuna ħaqna illi rċevejna il-grazzja tagħna. Imma hija grazzja b'inta San Pawl bil-kelma, ġejja mill-kelma gratis illi siba anke kultant x'affarijiet li tixtri, hemm 10% gratis, 50 milliliters gratis, tfisser b'xejn biex qed tinħallas għalihom dawk. Gratis tfisser b'xejn. Il-kelma grazzja tfisser b'xejn. Alla qed itik kollox b'xejn. Ma ħaqekx, u żgur ma ħaqekx, tu ħalqot 10 komunità ħassib biss, le ma ħaqekx. Imma Ġesu ġie jgħidilna, int ma tirċivix għax ħaqek, int tirċivi għax Alla jrid itijielek. U jridek tibni relazzjoni miegħu u tirċivi l-imħabba tiegħu b'xejn. B'xejn. Nitfixklu. Vera nitfixklu. Hemm ħafna dettalji mhux għalfejn nidħol Mosè ma daħalx fl-art imqazza meta miet fuq il-Montanja Nebo u allura kellu bżonn qabel jitlaq u jmut kellu bżonn ikollu suċċessur. Ġesu Mattew jagħmlu l wieħed li jispiċċa Ġesu l-Vanġelu jispiċċa fuq il-muntanja. Ġej tella fuq il-muntanja ħaġa qabel jitlaq sema. Jitella fuq il-muntanja u m'hemmx bżonn suċċessur għax jgħidilhom jien magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Mela, Mosè tella fuq il-muntanja u ta' 10 mandamenti. Lil min? Lill-poplu wieħed. Il-poplu ludi. Ġesu tara fuq il-montanja u tagħna minn beatitudnijiet. Lil min? Lil kulħadd. Kif tifhem lil kulħadd? Xi fisser? Ħalli dikom xi fisser daw hemm 8 beatitudnijiet. Għaliex 8? Is-son toqgħod man-numru sa mhux Mattew. Ara dawk kienu intelligenti. Dak id-dettal ċuċata li jiena qasib sinduna biha, dak kien ifisser ħafna. U ħa ngħidulkom kien ifisser ħafna. Kien hemm 8 fejn l-ewwel insara n-numru 8 kien l-iktar numru importanti. Il-numru 8 jfisser Awmien. Għax Ġesu qam fl-ewwel jum wara l-ġimgħa. Wara l-ġimgħa għandha 7 u qam fil-ġurnata ta' wara. Mhux fis-sibt il-ġurnata prinċipali, le l-ġurnata ta' wara. Mela għandek il-ġurnata ta' sibt. 1, 2, 3 aħna bil-Malti akkedi. Ħadd 1, 2, 3, 4, 5, 6 nagħmlu ġimgħa 7, 6, 7. Mbagħad il-ħadd ta' wara jiġi 8 jum. Dak kien importanti li l-ewwel battisteri kien ikollhom forma ta' 8 ottagonali li ma jispiċċax. Il-ħajja eterna li ma tispiċċax. Mhux hekk biss. Jekk taqbad il-Grik, u tista' skoprini għax il-Grik hija f'idejna dal-aħħar ftit snin, il-veratura. Fil-1965, l-istudjużi kellhom il-Grik kollu fidejhom. Fil-1965, mhux taf xi jagħmlu ġuġati bit-translation bażwija li għamlulna bil-Latin. Ħafna. Imma meta taqbad il-Grik u taqra bil-Grik il-beatitudnijiet kollha. U kif taqrom, tot il-film kollu, toddhom, literalment toddhom, issib li hemm 72 kelma, tajdu li xil mhux intelligenti, ta' tikteb dan ukoll. Appost, iżgur appost. 72 kelma. 72 x'tax importanti ndum 72. Dak iż-żmien il-Lut kien jaħsbu li hemm 72 poplu ieħor bħal 72 nazzjoni. Iftakru li Ġesu jibgħatu u jgħid u mbagħad 72 oħra jipritkaw. Għaliex 72 biex ikun hemm wieħed għal kull nazzjoni, biex il-poplu kollu kulħadd jiġi jisma' dan il-messaġġ prinċipali. 72. Mela dan mhuwiex messaġġ għal ftit nies għal poplu ludi biss, imma dan huwa messaġġ għad-dinja kollha. Għax 72 għall-umanità kollha, letteralment l-umanità kollha. Tradizzjoni naqra kbira, twila għal biex tiġi għall-ewwel vers, ma kien importanti da biex tifhmu li din xi ħaġa kompletament ġdida. L-ewwel beatitudni imberkin
il-faqar fl-ispirtu, il-faqar tal-ispirtu, il-faqar għall-ispirtu, imberkin, għana ngħidu faqar fl-ispirtu, għax taħħom li għassalt ma tasfawit. Miex l-ewwel waħda kombinazzjoni, għalix ġitu l-ewwel waħda f'moħħu, hija hemmhekk importanti ħafna għaliex fuq din il-beatitudni tal-lejla jinbnew is-seba' beatitudni. Mingħajr din xejn ma jiftiem. Aqbeż di beatitudni u l-Vanġelu ma jagħmel sens. Aqbeż di beatitudni u l-kwalità ta' ħajja li jippreżenta Ġesu fid-dinja, ħbieb, Ġesu qatt ma jitkellem fid-dinja ta' wara. Jekk kien hemm qassis il-qalu hekk, jew inti fimtek għaliex blajta li sagna tal-Alla hija dwar il-ġenna, allura dejjem ħsib xi ħaġa oħra, allura ma fimt xejn il-Vanġelu. Il-Vanġelu jitkellem biss fuq planet Earth. Biss fuq din id-dinja. Daqshekk biss. Allura, jekk inti tifhem l-ewwel beatitudni u tgħixha, imbagħad tkun hemm possibilità ta' din id-dinja ġdida li Ġesu ġie biex jaħloq. Dinja ġdida, mentalità ġdida. Il-beatitudni li ħolqu problemi, il-beatitudni antipatika, nafuha bħala il-beatitudni tal-fqar. Għal Ġesu il-fqir mhuwiex imbierek. Imkien ma nsibuha l-fqir huwa imbierek. Dawk fqar għax is-soċjetà ġabithom hekk. Li inti twilid familja fqira għax lill-missiera kol ommok wasluhom fejn wasluhom biex inti ma tkunx fuq il-livell tal-oħrajn. Għax mhux l-effort tiegħek u qastor tagħhom. Il-fqar għal Ġesu huma msieken. U d-dmir tagħna tal-komunità Kristjana hi li ngħinuhom joħorġu minn din il-kundizzjoni. Thank God jien għamil parti mis-soċjetà missjonarja ta' San Paolo. U wara li għamil 3 ġimgħat ma' dawn il-karti u ta' għada u ta' patada. Kemm inħossni xxurtjat, kemm inħossni ferħan li jien nagħmel minn soċjetà missjonarja, jien nagħmel minn kongregazzjoni missjonarja li xogħolna huwa mmorru fil-missjoni nimbidlu r-realtà tal-fqar. Mort il-Peru wara 20 sena, qatt ma rridx nemmen x'qed nara. It was completely different. Ħafna ħjar. Mort il-Pakistan wara ftit snin mhux ħażin, l-istess. Wow, il-lax livell kif inbidlu l-affarijiet. Il-Filippini mort ftit, issa mort is-sena wara 8 snin u nara s-sena ħammur sajt suppost. U nara x'ħansib wara 8 snin. U kull darba li mmur ngħid, wow, il-x'bidla ġibna, and that is what it's supposed to do. Dak ifisser tkun missjonarju. Ma jfissirx tagħmilhom insara, ifisser tgħix magħhom u tkun fuq il-livell u ġibhom fuq il-livell tiegħek biex ġibhom fuq il-livell magħhom, ġibhom fuq il-livell tiegħek. Min fejn ġiet l-idea ta' dal-valur kbir tal-fqar? Min fejn ġiet l-idea minn dak li għattilkom jiena jinkitbu bil-Grieg fis-sena 200 u xi ħaġa l-Imperu sena 313 saret ir-reliġjon tal-Imperu. U allura kollu ħadd jitkellem bil-Latin u nħass li hemm bżonn li jiġi tradott għal-Latin il-Vanġelu biex ikun jista' jinqara minn kulħadd fid-dinja ta' din naħa. U allura beda jinqara bil-Latin, beda jitkiteb bil-Latin, traduċa bil-Latin u bdejna nużaw il-Latin biss. Imma meta qbilibna mill-Grek għal-Latin intilef ħafna valur, intilef ħafna sens qawwi li kien jeżisti ma konservajniex il-qawwa ta' kull kelma li hija miktuba bil-Grieg, għax ma jistax jiġri. Allura mbagħad nsejnija bdejna nagħmlu ħafna interpretazzjonijiet differenti u waħda mill-interpretazzjonijiet differenti kienet din illi Ġesu jbierek il-fqar għaliex huma importanti l-fqar. U saret imposta fuq dak il-livell minħabba li ġiet fuq il-Latin. Kull beatitudni tibda ta' funtok ħenjin il-fqar fl-ispirtu. Jew imberkin il-fqar fl-ispirtu. Kelma bil-Grik hija makarios. Xi tfisser il-kelma makarios? Il-kelma makarios tirreferi għal kuntentizza totali. Kuntentizza totali. Illi fil-mentalità Griega, għax inkiteb dik il-kelma makarios Griega, hija lejra tal-allat. Għax qed titkellmu minn lingwa li għandha ħafna allat.
Il-lingwa Griega hija lingwa mhux kristjanija, hija lingwa tal-Allat. Allura ħafna diskorsu kliem jirreferi għal da. Hija lingwa tal-Allat. Għal-Grieg il-metodoloġija Griega, l-Allat kellhom xi affarijiet appartjenu għalihom. Waħda minnhom kienet il-kuntentizza. Fl-istorja li għandna xi ħafna stejjer sbieħ, ħafna sbieħ. Ma fl-istorja li għandna kien jaraw l-Allat illi xi ħadd mill-bnedmin kien qed jasal għall-kuntentizza. Vera, kien jitfawlhom xi disgrazzja biex ma jirnexxilhomx jaslu għall-kuntentizza. U Ġesu minn darbiet jgħidilna jistedilna għall-milja tal-kuntentizza. Minn darbiet qed jistedilna għall-milja tal-kuntentizza. Tiġi xtajn li xi ħadd qalilkom li r-reġjun tagħna nisib tagħha biex jagħmel nies kuntenti. Ferħan. Aħna kull ħaġa li tagħmel kuntent ferħan pjaċir għadnilu. Naqbad istess. Għal kif jitkellem il-Knisja fuq. Kull ħaġa li għandha pjaċir sabiħa jien naf ħażin nu. U iktar ma mbagħtu u sofferenzi kellna patri tkun qogħdu jsawtu daru. U iktar ma stawwa lilek innifsek issa tkun qaddis. Xiqdu sija jidi. Xiqdu sija jidi. Minflok għandna Alla tal-ferħ, għandna Alla tas-sofferenza tbatija u dwejja u jaqt. Ta' vera tiġi jaqt. Inkella, immaġina, l-uniku kliem li jiddiskrivi il-reliġjon tagħna u x'qegħdin nagħmlu fuq din l-art hija Alla tal-kuntentizza, Alla le, wiet ta' dmugh. Wiet ta' dmugh. Madu. Sorry, Marina. Lallu. Wiet ta' dmugh. Dik diskussjoni sabiħa ta' Kristjaneżmu tal-umanità fuq din l-art. Da Alla bal. Jekk da li jrid. Xilla ħwajdi, ma tarax. Mux Alla ma nassoċjawx il-kuntentizza ma' Alla, aħna bl-ebda mod, imma l-beatitudnijiet, sitt minn darbiet wara xulxin jistidilna għal-milja tal-kuntentizza. Fuq din l-art, il-lut kollox ipoġġu għal wara wkoll, anke l-lut, ġifieri wara li tispiċċa d-dinja, dawk mhux għax ma tmut, ma tmux il-ġenew l-inferni ma xejn, le dawk mutu da xejn. U mbagħad wara tispiċċa d-dinja, mbagħad jiġri ħaġa wara tispiċċa d-dinja. Allura kien baqalek, ħafna baqalek, Ġesu jitkellem fuq illum. Issa, hawnhekk fuq din l-art. U allura il-messaġġ ta' Ġesu baqa' ma wasalx. 2023 sena wara Ġesu Kristu naqra inqas minn hekk forsi naqra inqas minn 2000 ukoll sena wara Kristu dan messaġġ ma wasalx. Dan il-ferħ mhux ta' din id-dinja l-emma ta' dinja l-oħra ħita. U stenna sakemm tmut u mbagħad kollox ikun orrajt għad-dinja li ġejja. U dillak x'il-laħwa qed nagħmel hawn? Mela, xi tfisser ħenjin il-fqar fl-ispirtu. Fqar tal-ispirtu. Fqar. Għalli qed jirreferi fqar. Għal dawk illi fil-missjoni partijiet til-dinja m'għandhom xejn jgħixu fil-miżerja, għal dawn qed jirreferi dan il-fqar għal dawk li huma miżeri ma naħsibx. Ġesu ma kienx qed jirreferi għal dawn. Number 1 aqta' ħabar. Number 2. Il-Knisja dejjem interpretata fuq livell ieħor u dejjem qalet illi tkun fl-ispirtu tal-faqar jiġifieri għattajdlek għandek spiritu għal-fqir, ġifiri, inti senjur. Żomm il-flus kollha għandek. Ħallihom il-bank mhux dejjaq xejn. Imma tintrabax tagħhom. Żewġ. Ibqa' senjur, għandek ħafna flus u staber u moħħok mistrieħ u ma tix tinkwieta għal-għada, għax mhux suppost tinkwieta għal-għada, ta' mhux xejn ħażin, imma tinkwetax għal-għada. Imma ti sempliċement tintrabax magħhom. U dan ifisser ikollok l-ispirtu tal-faqar hekk kienet interpretat u l-Knisja dejjem adottat din l-interpretazzjoni. Imma din hija l-interpretazzjoni ma jsegwi xejn. L-interpretazzjoni prinċipali li nara jiena hija differenti ħafna. Però Ġesu ma nafu żgur li Ġesu ma jagħmilx ma jfaħħarx lani. Meta kien għandek issa soħani, fakru? U ġie għallu nimxi waraj, għallu mela le. Mur bil-kollox.
Mur bejn kollox. Fuqra, ma tejja wara. U dak x'għamilha. Dik hija r-realtà tagħna. Dak qed titkellem dwar tagħti kollox immedjatament. Imma tista' tkun hekk qed jgħid Ġesu issa. Sekonda. It-tielet interpretazzjoni li tingħata hija din. Fqir għall-Ispiritu, jiġifieri bil-qawwa tal-Ispiritu inti tagħżel illi tidħol fil-faqar jew fl-ispiritu ta' faqar. Mhix l-istess bħall-oħra, le, mhix l-istess bħall-oħra. Jien nibqa' ngħid Ġesu ġie biex jurina x'inhu l-iskop tal-umanità. Li inti tgħix l-iskop tal-umanità hija biex l-umanità tgħixha fil-milja tagħha. Mhux inbiss imma 8 biljuni l-oħra li hemm barra ta' miegħek. Hekk biss tista' jkun possibbli l-umanità tgħixha din dal-milja, mhux int id-dar tiegħek, fis-soda tiegħek, fil-coziness tiegħek tal-lejla fil-barten barra ta' dak ir-riħ li hemm istan barra. Le. L-iskop ta' Alla l-umanità hu li ħadd ma jkun fil-bżonn. Li ħadd ma jkun fil-bżonn. Din hi r-rieda ta' Alla. Fi żmien l-Antik Testament kien hemm ħafna Allat, bħal-Grik kellhom ħafna Allat. Kulħadd kellu Alla lieh, kellu Alla lieh bil-Grik kull pajjiż kellu Alla lieh. U kont induna li Alla ta' dan ħajja Alla ta' dan, u Alla ta' dan huwa veru, Alla ta' dan mhux veru, meta il-poplu ta' dak il-pajjiż ma jkun jonqsu xejn. Meta il-poplu tal-pajjiż ma jkunx fil-bżonn. Hemm tajt mela Alla tiegħu vera. Għalhekk l-ewwel komunità li sejja din hija xi ħaġa ħabiha mmessa ftit naqrawha wara lejt u daqshekk. L-ewwel komunità Nisranija li qabdet dal-messaġġ u għexitu, l-ewwel komunità Nisranija li fehmet ċar kienet għadhom mhux imbabsa il-meaning ta' daw kollu, tant għexitu l-ewwel komunità illi kienu jħassu lejha u kienu jarawha tagħti xhieda ta' umanità vera sabiħa, tagħti xhieda tal-qawmien ngħidilha jien. Kif? Billi kienu jaqsmu kollox bejnietom u jgħixu bħala ħwa. U minn kien ikollu xi ħaġa u hemm storja ta' xi ħadd li kellu għalqa mar bijaħħa u l-flus tagħha poġġew f'riġlejn il-komunità. Dak kienet l-ewwel komunità. Din il-komunità li tagħti xhieda li Kristu għamel. Mhux ħalatu xhieda li Kristu għamel. Bilqgħod nagħmluhom sara biex qgħod nagħmluhom. Olle. Il-xhieda ta' Kristu għam huwa billi jien aħna ngħixu f'komunità fejn ħadd ma jonqsu xejn għax kulħadd jagħti każ il-bżonn tal-ieħor. Qed ngħixu f'komunità li nagħtu każ ta' xulxin. Din hi l-unika prova diffiċli, għażel diffiċli, altru diffiċli. Miss il-but u tara kif ikollok problema. U allura Knisja beżet u ma pritkax iktar. Ma dan Ġesu ġi iġib dinja differenti minn dik li hemm hemm barra. 2000 sena wara u għadna ma għexniex. Forsi naqra l-patrijiet u storijiet forsi niddubita ngħid ikun jien niddubita. Ġesu qal smajnhom bil-ġimgħa kbiera ħammur Ġerusalemm. U ħambati u jgħidulu ħanġu mbagħtu miegħek. U jgħidu ġejjer u ħammut. U jgħidu aħna lesti li mmutu miegħek. U mbagħad jgħidulhom morru biha wkoll magħkom. Kull darba li hemm xi ħaġa simili jitilgħu. Fil-missielna, anke l-missielna, ħana tagħmlu waġib issa fuq il-missielna għax iddaħħalniex fit-tiġrib u dik ma tagħmilx sens u ħafna mill-pajjiż ġabdlu l-kliem mhux daħħalna fit-tiġrib. Għelna fit-tiġrib, jkun magħna mhux daħħalniex, ma daħħalna hu fit-tiġrib. Allura fixklu u bidluha. Imma jien niftakar bl-Ingliż li kienet tajt il-translation vera eżatta li aħna bil-Malti qatt ma aħna ngħidu waffrilna d-nubietna bħalma dik il-kelma kellha tkun forgive us our debt as we forgive those who are with us. Aħfrilna d-dejn bil-Malti bil-illu soċiex. Aħfrilna d-dejn
Palma naħfru d-dejn tal-oħrajn. Il-poplu ludi kull 7 snin kien jaħfer id-dejn ta' xulxin. Fil-fatt aħħar sena ħadd ma jissellef. Għax jabla jfabru ma jħarsellifx. Mbagħad wara 7 sena tibda sena ġdida, u mbagħad jerġgħu selfu. Ħallu jipprovaw ġibuhom lura qabel ma jselfu. Kull 7 snin kienu mbagħad kien jiġi l-50 sena il-ġublew u kollox jibda minn zero. Dik kellha sabiħa l-bija, interessanti, ħafna interessanti, x'mentalità kellhom. Ġesu qal kuljum ma tina l-ħobs. Bħal maħna kuljum, mhux kull 7 snin, kuljum naħfru d-dejn tal-oħrajn. U kif naħfru aħna d-dejn tal-oħrajn, inti aħfrilna d-dejn tagħna. About money. U aħna maħna biex nagħmlu kollox reliġjuż, allura d-dnub tagħna, aħfrilna d-dnub tagħna, diffiċli naħfru tal-oħrajn, imma aħfrilna d-dnub tagħna. Le, jitkellem fuq bħal maħna naħfru d-dejn tal-oħrajn, aħfrilna d-dejn tagħna. Jax qed jgħid Ġesu. Meta qed jgħid naslu l-ispirtu tal-faqar, qed jgħidilna biex isiru faqar. Le, ta' mhux qed jgħid. Mhux qed jgħidlek inżal wejjex li għandek fuqek, ma qed jgħidlek libbes l-oħrajn. Dak qed jgħidlek. X'qed jgħidlek inti ftaqar u m'għandek xejn u ssir bħalhom? Le, lill-oħrajn ara li jsiru fuq l-istess livell tiegħek. Li jiġu fuq il-level tiegħek, li taqlaħħom minn ġolqieħ, li jisabu fuqhom fihom huma. Palba Ġesu ftaqar billi sar bniedem bħalna, kien Alla, niżel ftaqar, sar maħalna biex ifqana u biex madwar fuq is-salim, le, biex hu jerfana u jollina fuq il-level tiegħu. Rid nieqaf. Ma jistax ikun hemm komunità Kristjana li jkun hemm sinjuri u fqar flimkien. Ma tagħmilx sens. Jagħmel sens jekk ħadd fil-komunità ma jħossu fil-bżonn. Li tidħol fil-faqar, dawk li jidħlu fil-faqar u jafdaw lill-Alla f'dik ir-realtà għandhom is-salta ta' smewiet. Ifisser li jħallu lill-Alla biss imexxihom u jafdaw lill-Alla. Dawk li jafu jafdaw lill-Alla kienu jisejħu anawim fl-Antik Testament, kelma. Il-Madonna nossoċjaw magħhom. Anawim, dawk li kienu ma kellhom xejn, kellhom fqar u kienu jafdaw lill-Alla. Li inti tkun ta' anawim, dawk li jafu jgħixu daqs l-oħrajn, mhux aħjar mill-oħrajn. U jafdaw lill-Alla, dawn kienu huma xhieda tal-qawmien. Dawn jirreġgħu jgħinu l-kwalità tal-ħajja tal-oħrajn. Ħienja għaliex? Għax issa għandhom is-salta ta' smawiet. Jiġifieri għax issa jafu li huma qegħdin fi ħdan il-missier, għax jafu li Alla huwa dak li se jgħinhom. Huma jafu li huma bħalma ħajjgħinu lill-oħrajn, jafu li Alla se jgħin lilhom. Allura jafdaw. Ma għodux jinkwitaw, u se nagħti nofs ġidi lill-fqir u mbagħad itirqala li xi ħaġa. Is-sigurtà dik il-problema tal-bniedem. U dawn huma dawk li jafu li Alla jieħu ħsiebhom. Il-beatitudnijiet huma kollha fil-plural u din prinċipalment, mhux singular, fil-plural. Mhux ħinjinti wieħed waħdu ma jista' jagħmel xejn. Din possibbli meta hemm komunità sħiħa tagħmilha. Ma sekx jekk hemm raġel wieħed mara waħda tagħmilha, individwu wieħed jagħmilha, dejjem fil-plural. Jekk persuna waħda tagħmel dan, ma jiġri xejn. Trid tkun komunità sħiħa. Xi fisser dan kollu? Ħan nikkonkludi. Ifisser nkunu nies illi nieħdu responsabilità fuqna illi naraw li kulħadd huwa kuntent. Il-kontentizza tal-oħrajn hija responsabilità tiegħi. Li nara l-oħrajn huma kontenti u ma jonqoshom xejn. U Alla naf li ser jieħu ħsiebna. Tagħmel li Alla u nsierek inti? Tagħmel li Alla u nsierek? Għad esperjenzajt Alla bħala missier jieħu ħsiebek. Għax kieku minnu li qed tajt il-missierna fl-arja ta' vera. Din il-beatitudni hija possibbli, jekk din il-beatitudni hija possibbli, mbagħad nispjega din il-beatitudni kull darba ma niġu l-oħrajn, din hija possibbli għal beatitudnijiet l-oħrajn. Hemm xi ħaġa li importanti ħafna biex tifhmuha u nifhmu biha llum. Din il-beatitudni hija fil-present tense. Il-verb huwa fil-present tense.
imbeħenin il-tfal fl-spiritu għax issa illum l-argument tagħhom hija santna tas-Sunni. Is-sitta ta' warahom, is-sitta ta' warahom, huma bħala futur, huma taħħalhom fil-preżent. Mela, l-ewwel waħda kien il-tfal fl-spiritu ma ġabu jgħixu bħala komunità jaqsmu kollu flimkien. Għax issa tagħhom hija santna tas-Sunni. Il-berkien il-nikla għax għadu farġa. Da kwaj kolla da kolla possibli, sa' kem ma' tekx la' waħda ma' tekx. Iġdaj li għax, kif ma' biex. Jgħamil da waħda ċara, mela l-seba l-oħra huma importanti, huma possibli u kol. L-aħħar waħda hija qawwija għax titkellem fuq xi ħaġa ħafna negattiva. Dan huwa l-ewwel messaġġ tal-lejla, għamilt kważi sija. Dan li adrenalini asħat nifsew, sakemm qed nipaċpax magħhom. Hija realtà li għandha l-qawwa li tbiddel is-soċjetà. Din għandha l-qawwa li tbiddel is-soċjetà. Taf kemm hu sabiħ li tmur tagħmel ġimgħa eżerċizzji u ġi l-kappellan tik 200 euro. Tmur lura, tmur għand Fader Giovanni għandu 30 sena, nofs l-età tiegħi, is-superju tiegħi, u ngħidu għaw Giovanni tawni 200 euro. Mbagħad imur xi kien ieħor tawni daqshekk. Kull darba mmuru nagħtih kollox. Imma l-bieraħ xelbilu qal li għandek xi ħaġa qed il-lidil nagħmlu reklam. Isma' xi ftit blades, isma' m'għandix blades. Tafx differenza ta' tafx libertà nħoss li għandi jiena. Li m'għandekx, forsi għandkom tgħixu bħala komunità żgħira. Ma tafx differenza ta' bda jiġi le mhux hawn, ikun kien hawnhekk l-aħħar waqt ikellem koppja għax kellhom jiġu ma ġewx. U ħabbat il-bieb u ġi xi ħadd. U naflu xi xaddej, eċetera. Tlajt fuq, naf li xi ħadd tani 50 euro għall-quddies u kienet għadha fuq, bort bad ħadd ħaġa. Imma x-libertà, taf xejxin, taf x'kuntent il-sajem fil-qalb. Meta tgħix fuq dan il-livell. Jekk irnexxielek tgħix dan il-livell, imbagħad il-beatitudnijiet l-oħra jiġu weħdhom. Ma dik nara waħda. Good night.